Alleluja, nilqawkom eżiż aħwa Maltin u għawċin għal-messaġġi uħor minn ġewwa River of Love. Nsellem lilkom madwar Malta u Għawdex u għal dawk kollha li taraw dan il-messaġġ il-lejla l-erba il-12 ta' Ġunju għada ikkalarit ġewwa il-komunità River of Love ġewwa Għawdex il-qala tidu tissibu id-direzzjoni għal-komunità ta' River of Love Għawdex. Tistaw tmorru fuq il-website tagħna riveroflovemalta.org u tidħlu fejn għandkom churches, tidħlu Għawdex u għandkom id-dettalji u il-mappa fejn tistgħu tiġu. Għal għada ħajkonna healing service ġewwa Għawdex mis-7 l qudiem għalilkom l-għawċin jekk tridu tiġu tingħaqdu magħna ejjew u taraw kemm tajjeb il-mulejn ringrazzjaw l-Alla li ta' spiss naraw bosta nies ifiqu jinħelsu għaddan il-ministeru u l-ġesu kull glorja u tifħir. Amen. Eja nilqaw il-qawwan, il-kelma, il-prezenza tal-mulej biħġarna u tolbu mija jessa stess. Bissi għaddis, kellimni mill-kelma għaddisa tijak. Għatini revelazzjoni. Għatini spiritu ta' arfin. Ftaħli għajnija. Kompli għallimni, kompli armani u kompli disciplinani biex inkompli nirġbaħ dejjem il-Sidi Ġesu Kristu. Bulejna l-essin il-kelma għaddisa tijak u għattu għak tiktar. Ma nerġa' nkun l-istess iktar fisem Ġesu Kristu. Amen. Morru fl-ewwel Korintin kapitlu 12 u morru kol fi ktib tal-Apokalissi kapitlu 19. Qed nitkellmu fuq id-doni tal-Ispiritu Santu. Illum hija il-5 lezzjoni fuq id-doni tal-Ispiritu Santu u llum ħanitkellem fuq kif topera fid-don li Pawlu jitkellem naħseb l-iktar wieħed mid-doni li jitkellem fuq Pawlu. Hemm 9 doni ma wieħed mill-iktar wieħed li Pawlu jitkellem fuq u li jħeġġeġ il-Knisja kollha li joperaw f'dan id-don partikolari. U ħanaraw għaliex, hemm ħafna xi tallem. Ejja naqraw Apokalissi kapitlu 19. Vers 10. Thank you, Lord. Ħanaqralkom, nista' naqralkom il-vers kollu mal-aħħar biċċa li għandi bżonn għal-lezzjoni tal-lum. Li hija fuq il-profezija, don tal-profezija. U jiena inżilt friġlejh u dimu nxħed u nagħtih qima dan meta Ġwanni l-apostlu kellu viżjoni u derlu għaddej tal-mulej mis-sema. U niżelna jagħtih qima lil dan sewja kuxanġlu u seta' kienu kol ħanħalli hemmhekk. Iżdaw għalli dan il-qaddej, ekle, ġviri la ta' tinix ima, ma tistax ta' durani li ma tistax tinżal kubtek qoddimi, ma tistax imini. ċaħġa li nispera li l-kattolċi ħbib tagħna bimħabba u bil-verita jarfu li aħna ma nistaw imu lil ħadd ħlief. L-Alla, Missir, l-Ibn u Spiritu Santu. Tinja ta' mqazza. U dan il-qaddej li ġej mis-sama qalu ekle, jien qaddej bħalek. U bħal ħutek li għandhom ix-xhieda ta' Ġesu. Il-qima lill-Alla tiegħu. Nispera li tasal fil-widnej ta' bosta li għalmenu jixtiequ jisimgħu l-verità. Issa, ħammurru għall-lezzjoni tal-lum. Għax ix-xhieda ta' Ġesu hi l-ispirtu tal-profezija. Li x-xhieda ta' Ġesu hi l-ispirtu tal-profezija. Xi tfisser din? Jekk naqbad din l-iskrittura biss, kull profezija tirrepreżenta lil Kristu u kull profezija tiġib glorja lil mulej. Kull profezija ġenwina trid iġib glorja lil Ġesu. La lebda qaddis, la lebda patrun, la lebda pastor, la lebda apostol, la lebda profeta. Kull profesija ixini trid iġġib glorja
lill-Alla. Amen? Mela meta tkun profezija ġejja minn Alla, titġib glorja u nur lill-mulej, tolli lill-mulej, tressa in-nies lejn il-mulej. La lej xi patruna, jew patrun tar-raħal, jew xi pastor, jew qassis, jew saċerdot, jew xi apostlu, jew whatever. Lejn il-mulej, il-profezija, l-ispirtu ta' profezija tixed għal Kristu. It testifies of Christ. It testifies of Jesus. Issa, il-kelma profezija hija twila ħafna. Għaliex hemm diversi tipi ta' profezija fil-Bibja. Diversi tipi. Hemm l-iktar waħda komuni, ħalli naraw llum, però profezija, xi tfisser il-kelma profezija, jekbuhom daw il-punti. Xi tfisser il-kelma to prophesy or prophecy. Li wieħed jitkellem taħt l-ispirazzjoni tal-Ispiritu Santu. Li wieħed li jitkellem taħt l-ispirazzjoni u bnebbaħ minn Alla. Imqanqal mill-Ispiritu Santu jitkellem u minn fommu joħorġu kliem daqs li kieku Alla qiegħed jgħidhom. Mela min jipprovedizza mhux kliemu jrid jgħid u laqqas jista' jgħid xi ħaġa biex jarax jew joġob il-bniedem, jarax il-wednej tal-bniedem jew joġob il-bniedem. Issa hemm profezija li l-bniedem ħatoġbu. Hemm profezija li l-bniedem mhux dejjem ħatoġbu. Tifhmu? Għax hemm diversi tipi ta' profezija. Mela din li aħna żgur hija li kull profezija tagħti glorja lill-Alla. Tagħti glorja l-Ġesu. Tressa il-nies lejn il-mulej. Tolli lil-mulej, mhu ħatolli lil ħadd iktar. Naqbdu għadi? Importanti. Alleluja. Mela, mhux kull min jipprovedizza huwa profeta. Imma l-iktar ħaġa li jiddomina u jispikka fil-ministeru tal-profeta huwa li jipprovedizza. Però mhux biss. Kont għamilt xi 4 jew 5 lezzjonijiet fuq il-ministeru tal-profeta biss morru arawhom. Għax jiena mhux ħatkellem fuq l-uffiċċju tal-profeta, imma ovvjament il-profeta żgur jipprovedizza. X'inkellem hu profeta ġej. Sewwa? Imma l-Iskrittura turina ċar li kulħadd jista' jipprovedizza, da bħal kulħadd jista' evanġelizza, ma mhux kulħadd evanġelist. Kulħadd jista' jgħallem xi ħaġa, ma mhux kulħadd imsejjaħ mgħallem. Jitaq biex kun teacher. Sewwa tista' tgħin bniedem tinkoraġġih u tibnih, imma ma jfissirx li inti awtomatikament sirt pastor. Tifhmu? Sewwa? Mela hemm l-uffiċċju u hemm don. Sa don il-profeta għandu jaħdmu u jħaddem f'ħajtu mhux biss id-don tal-profezija, hemm diversi doni oħra, speċjalment id-don tal-kelma tal-arfin, mhux arfin, il-kelma tal-arfin. Il-kelma tas-sapjenza mhux sapjenza biss. Il-kelma divina magħtija lilu tas-sapjenza. Sewwa, u anka jista' jkun doni oħra bħal id-discerniment tal-ispirti, mhux discerniment tal-ispirti. Daw ma doni li huma komuni fil-profeta. Ġifieri semmejtilkom bil-profezija b'kollox. Bejn 3 u 4 doni li jkunu regolari komuni fil-uffiċċju tal-profeta. Daw id-doni jistgħu joperaw f'ħajtek ukoll. Jekk xi ħadd huwa msejjaħ profeta, number 1 irid tkun mod assolut konnessjoni divina ta' ordni mis-sema mal-Knisja. Ma tistax topera bħala profeta għar-rasek. Għax il-profeta, eżatt, għax tispiċċa saħħar minn flok. Għax il-profeta fit-Testament ġdid dejjem kien jopera fil-Knisja u parti mill-Knisja. Mhux għar-rasu. Sewwa? U l-profeta
huwa suġġett ma rridx nitkellem fuq il-profeta, nitkellem fuq il-profeta. U l-profeta huwa suġġett tal-profeti kollha, għall-oħrajn, profeti oħrajn fil-ġism, huwa suġġett tal-Ispiritu Santu, huwa suġġett tal-Apostlu, u suġġett għal-pastor, jekk huwa parti mill-kongregazzjoni fejn hemm pastor, ifennex, huwa suġġett. Imma jeżistu dawn l-affarijiet. Imma llum ħanispikkaw, ħanifokaw iktar fuq id-don tal-profezija. Mela, għedna li d-don tal-profezija hija don tfisser li inti titkellem taħt ispirazzjoni taħt l-Ispiritu Santu. Mela jekk hekk vera, meta l-bniedem jitkellem bid-don tal-profezija, mhux iktar wieħed jitkellem, jitkellem Alla. This is big, eh? That's why you can't fool around. Ma tistax tispiċċa tgħid li Alla qal u wara tgħidlek le ta' mhux vera ma' xejn. U attent li ma tmurx tgiddeb lil Alla. Issa, fi Knisja bħal River of Love, inħeġġitkom jiena biex intom tixxenqu bħalma jgħid Pawlu wara kollox, ixxenqu għal dan id-don. U Pawlu qal il-kol kemm minnkom tistgħu tipprofetizzaw, kif ħanaraw fl-ewwel Korinti 14. Issa, inti bħal meta tmur skola tas-sewqan, bħal meta tmur skola tal-lingwa. Fejn ħatmur tħaddan u tipprattika dik il-lingwa. Mhux dik il-iskola? Biex jekk inti tagħmel żball, it-teacher jgħidlek le mhux hekk. Jekk inti ħatmur skola tas-sewqan, fejn ħatmur titgħallem is-suq. Mhux ġol iskola tas-sewqan ħalli jekk inti tagħmel xi żball, tibqa' sejf inti u tħalli ta' madwarek sejf. Sewwa? U hekk ukoll il-Knisja. Il-Knisja wkoll hija skola. Ħalli inti jekk tagħmel żball, jiena jew min ikun karigat fi knejjes oħra, sewwa ngħidlek brother, sister, hemmhekk żbaljajt. Le biex jekk xi ħadd qum jgħid għax Alla qiegħed jgħid. U inti tgħid xi ħmerija ngħidlek Alla ma qal xejn. Alla mhux qed jekk qed jgħid, dik ġejja minn żniedek. Ikkorreġija. Eżid. U jekk inti bużi għatu daqshekk malajr għalik, ħad tispiċċa ma tgħid xejn iktar qatt u tispiċċa jekk hemm don li Alla jrid iħaddan fik, tispiċċa ma tħaddma qatt. U ma ssolvi xejn xorta. Mela tħeġġeġ li tikber fid-don, imma kun sottomessi, inti d-doni kollha jridu kollha sottomessi għall-Ispiritu Santu u sottomessi għall-awtorità fil-Knisja. Amen? Amen aħwa biex waqt li qed nikbru u jiena ħan inkoraġġikom biex intom tikbru f'dan id-don, bħalma Pawlu inkoraġġi l-Knisja ta' Korint biex tikber f'dan id-don, però fl-istess ħin ukoll jgħidilhom li min jipprofetizza ukoll irid jiġi marbul x'qed jiġibu profetizzat. Amen? Alleluja, għaliex inkella inti tista' iġġib għajb fuq il-mulej. Issa, hemm profesija fejn ma tirrigwardax il-futur. Ġifieri mhux qed tipprofetizza qed tagħmel xi tip ta' fortune telling int. Ġifieri mhux qed ngħidil isma' pereżempju l-ġimgħa d-dieħla ħajseħħ hekk u hekk. Min jopera fl-uffiċċju ta' profeta jista' jkun ikollu dik it-tip ta' profezija, imma mhux fuq dik it-tip ta' profezija li nitkellmu llum. Il-profezija l-oħra hija ħafna iktar faċli biex tħaddem u topera fiha. Dik hija li inti titkellem taħt ispirazzjoni tal-Ispiritu Santu biex tibni u tħeġġeġ u tinkoraġġi l-Knisja. Amen? Hemm ħafna xtajt fuq dan l-iskrittura, fuq dan il-messaġġ hemm ħafna xi tajt, u jekk inti tinnota huwa apparti dan u d-don tal-lingwi huwa l-iktar żewġ doni li Pawlu fetaħ fuqhom. Jekk intom tindunaw ġieli notajtu? Amen. Mela, morru fi ktieb ta' l-ewwel Samuel 10. L-ewwel Samuel 10. By the way, id-doni li aħna naraw, joperaw fit-Testament ġdid, narawhom b'mod sporadics, kif jgħidu sporadic bil-Malti? Sporadikament, sparatu, whatever, imxerda, mifruxa, madwar it-Testament il-qadim ukoll. All right? Imma differenza xi ħaġa interessanti wkoll
Number one, ħafna mid-drabi ma kienex topera fil-poplu. Kienet topera bisma l-profeta, jew il-qassis il-kbir, id-doni, sewwa ħafna mid-daw id-doni infatti kienu profeti. Fit-testament il-qadim ma tarax evangelisti, fit-testament il-qadim ma tarax apostli, fit-testament il-ġdid, daw l-affarijiet taraw fit-testament il-ġdid. Anyway, l-ewwel Samuel kapitlu 10. Vers 5 sa 7. Da Samuel, 1 Samuel 10, verse 5 through 10. Imbagħad tasal sa Ġiboqot Elohim, fejn hemm il-għases tal-Filistin, u kif tasal hemm fi dħul il-belt tiltaqa' ma' għata profeti. Fit-testament il-qadim kien hemm l-iskejjel tal-profeti. Bħal maħna l-Bible colleges illum, Bible schools, qabel kien hemm l-iskola tal-profeti. Anyway, niżlin mill-olja barpa u tambur, flawt u ċetra qudiemhom, u jintilfu festasi ta' profeti. Inti mbagħad jinżel fuqek u jaħtfek l-ispirtu tal-mulej u int ukoll tintilef magħhom festasi ta' profeta u tinbidel fi bniedem ieħor. Ġifieri l-Ispiritu Santu kien ħajinżel fuq Sawlu, meta l-Ispiritu Santu kien ħajinżel fuqu, l-Ispiritu Santu kien ħajbidlu. Għax l-Ispiritu Santu mbagħad jibda jipprofetizza minn ġodja fih. Issa xi ħaġa interessanti, Sawlu ma kienx profeta. Kien re. Imma l-Ispiritu Santu bħalma niżel fuq il-profeti niżel fuqu, seta' jipprofetizza dawn huma okkażjonijiet ftit fit-Testament il-qadim fejn tara, fit-Testament il-ġdid tara ħafna iktar. Right? Għandek l-ewwel Samuel issa, kapitlu 19, 19, vers 20. Vers 20. U Sawl bat messaġġiera biex jaqdu lil David u raw għata profeti mitlufa festasi ta' profeti u Samuel wieqaf nofshom u niżel l-ispirtu ta' Alla fuqhom u ntilfu festasi huma wkoll. Hawnhekk għandek il-profeta Samuel. Il-koll pratikament meta l-Ispirtu Santu fit-Testament il-qadim kien jinżel għal ċertu żmien biss. Illum il-ġurnata l-Ispirtu Santu jamar fik. Amen, mela qabel kien xi ħaġa kienet issir xi ħaġa temporanja, tiġi u titla'. Issa fit-Testament il-ġdid, peress li inti t-tempju tal-Ispirtu Santu, l-Ispirtu Santu kontinwament jammar fik, inti tista' tkompli tikber u tista' tħaddan dan id-don bil-fidi bħalma dejt Rumani kapitlu 10, anytime. Mela. Morru fl-ewwel Tessalonkin kapitlu 5. L-ewwel Tessalonkin kapitlu 5. U ħanibdew naqraw minn vers 20. Ix-xeklux l-Ispirtu Santu. Ix-xeklux, jiġifieri tniktuħx, twaqfuħx, titfuħx, tmaqdrux il-profesiji. Tmaqdruhomx il-profesiji. Ippruvaw u arblu kollox. Mela, hemm il-profesija dejjem arbilhom, arbel x'qed jingħid. U fuq kollox, warbu kull xatta ta' ħażin. Żomm it-tajjeb u warmi l-ħażin. Amen? As simple as that. Dawn huma guidelines ta' kif inti tista' tibqa' safe waqt li inti qed tikber fid-doni tal-Ispiritu Santu u fid-don partikolari tal-profesija. Amen? Mela, l-ewwel Korintin kapitlu 12. L-ewwel Korintin kapitlu 12 minn hemm nibdew fejn hemm Pawlu jgħid u jitkellem u jsemmi d-dona tal-Ispiritu Santu. Ħanibdew naqraw minn vers 4. Hemm imbagħad diversi doni imma l-istess wieħed u l-Ispirtu. Hemm diversi ministeri imma l-istess wieħed u l-mulej. Hemm diversi ħidmiet imma l-istess Alla li jaħdem kollox, f'kulħadd. Lil kull wieħed tingħata r-revelazzjoni tal-Ispirtu għal ġid ta' kulħadd.
li l-wieħed kliem l-erf bil-istess spiritu. Kliem l-erf, mhux just erf, ġakbu kapitlu 1 vers 5-7 tgħidlek jitolbu għall-erf, mhux għaldi tgħidlek, dan don kelma tal-erf. Li għandha x'aqsam mal-ħajja ta' dak li jkun, tista' jkun xi ħaġa fuq tiegħek. Rigward xi ħaġa x'taqsam mal-futur tiegħek għax it is a word of wisdom. Ġeneralment, il-kelma wisdom, erf, tfisser li inti hemm xi ħaġa f'ħajtek li Alla irid li inti kollok erf fuqha kif topera fiha. A word of wisdom how to operate in a certain thing. Amen? Okay. Mela, tingħata revelazzjoni tal-Ispiritu Santu għal-ġid ta' kulħadd li wieħed il-kelma tal-erf, kliem l-erf, bil-istess spiritu lil ieħor il-kelma tas-sapjenza, bil-istess spiritu lil ieħor il-fidi mill-istess spiritu, di mhix fidi kwalinkwa madinja fi speċjali, lil ieħor id-don tal-fejqan mill-istess spiritu lil ieħor is-seta tal-mirakli, lil ieħor id-don tal-profezija. Lil ieħor il-għażla tal-ispirti, lil ieħor diversi ilsna, innotaw hawnhekk jgħidlek diversi ilsna, mhux tip wieħed, hemm diversi tipi. Lil ieħor it-tifsir tal-ilsna, dat jitkellem fuq il-ilsna dak li jgħidulhom bl-Ingliż unknown tongues. Ġifieri mhumiex magħrufa. Mbagħad jiġu magħrufa bl-Ispiritu Santu. Dan kollu jaħdmu l-istess Spiritu wieħed li jqassmu lil kull wieħed kif joġob lilu. Mela immaġinaw, aħna qegħdin ħammurru fl-ewwel Korintin 14, aħna qegħdin miġbura hawnhekk, sewwa, u bħalma jiġri ta' spiss inkunu qed inqimu lil-mulej, nfaħru l-mulej, u ikun hemm terms ħinijiet differenti meta aħna nibdew nfaħru l-Alla, ninkoraġġu lil xulxin, min ikollu don tal-ilsna, li jkollu interpretazzjoni tal-ilsna. Sewwa, isimgħuha, vers 23. Le, ħanaqbżu dik, minn vers 26. X'ingħidu mela l-aħwa, meta intom tiltaqgħu wieħed jista' jkollu xi salm. Issa salm jista' jfisser qed jgħidlek tista' taqbad salm it-Testament tal-Qadim u tista' taqrah. Imma l-salm mhux bil-forsa tfisser, salm tfisser li inti għandek xi tip ta' kanta a song li ġej mill-Ispirtu. Hekk tfisser. Okay? Make sure li ma tkissirx il-ħġieġ kollu tal-Knisja. ċajta. Amen, mela xi salm, xi kanta, l-ieħor xi talima. Ġifieri, talima mhux jiġifieri tibda taqbad u tibda tippried kada, ġifieri Alla għallimni pereżempju li u tagħti dak il-prinċipju u inti taqsmu mal-Knisja. Sewwa, xi ħaġa da kollox qed isir fil-qasir, fil-qosor, briefly. Il-ieħor xi revelazzjoni. Aħwa kelli revelazzjoni fuq id-dem ta' Kristu u inti taqsama. Sewwa jew inkella wkoll revelazzjoni ta' xi ħaġa li Alla jkun urik. Ieħor xi kelma bil-sin barrani. Ieħor it-tifsira. Kollox iservi għall-edifikazzjoni ġifieri dak kollu li se jseħħ għandu jseħħ biex jibni lill-Knisja. Tridu titkellmu bl-ilsna? Why not? Mela, u hekk għandkom tagħmlu. Imma ħalli jitkellmu tnejn jew l-aktar tlieta, ismawni di qed tindirizza l-Knisja hawnhekk, tħalltux meta kollha tinfaħru l-Alla flimkien. Meta tindirizza l-Knisja, ħalli jitkellem tnejn jew l-aktar tlieta, imma wieħed wara l-ieħor mela mhux flimkien jekk qed tindirizza l-Knisja. Imma wieħed wara l-ieħor u xi ħadd ieħor ifisser xi jkun qed jingħad. Mela jekk xi ħadd qed jitkellem bil-lingwi, jiġifieri biex iwassal messaġġ hemm differenzi ta' lingwi. Tifsejx li l-Bibja hemm diversi lingwi differenti.
Mela dat tip ta' lingwa jintuża biex wassal messaġġ. Kulħadd jgħidha. Dat tip ta' lingwa jintuża biex iwassal messaġġ. Jekk xi ħadd jagħmel hekk, xi ħadd ieħor irid jinterpretah. Amen? Jekk ma jkunx hemm min ifisser fil-ġimgħa, jiġifieri dak id-don jekk fil-ġimgħa m'għandu jitkellem ħadd. Mela issa, il-persuna li titkellem bil-lingwa tista' ukoll jew hu tinterpreta jew hu stess qal. Bħalma ħadem fik id-don tal-lingwi, jista' wkoll jaħdem fik id-don tal-interpretazzjoni dak il-lingwa. Dak nistgħu nitkellmu aktar fuq aktar quddiem. Ħalli jitkellem għalih innifsu bejn u bejn Alla. Il-profeti jitkellmu 2 jew 3 u l-oħrajn iqisu dak li jingħad. Mela meta jkun hemm profeta jopera, il-profeti l-oħra jarblu xi jgħid. Jekk xi ħadd bil-qeda jkollu xi revelazzjoni l-ewwel wieħed għandu jiskot. Pratikament hawnhekk qed jgħidilhom mhux ħadnu xil-doni, anzi qed jgħidilhom ħadnuhom imma ġost ħadnuhom bordni. Intom isimgħu wara ġejja. Intom il-kol kemm intom tistgħu tipprovvedizzaw. Ma jdani? Kulħadd jgħid warajja. Olli jdejk, għid jien nista' nipprovvedizza. Kemm minnkom għandkom l-Ispirtu tal-Alla jagħmar fikom? Inti rċevejt Spiritu tal-Alla mutu? Għax naħseb ta' ħafna Kristjani huwa Spiritu Santu mutu. Sa nifhem li hemm Kristjani li jibżgħu jiżbaljaw. Jekk inti topera bil-biża' tiġa qed timmissja, you're already missing the point. Jekk inti ħadd opera bil-biża'. Għax iskrittura tgħidlek tittoperahom daw id-doni bil-fidi. Issa, jekk għal darba oħra, jekk tiżbalja. Nagħmlu mod jinnaf, xi ħadd jinnaf, eżis aħwa għandi viżjoni qed nara kaboċċa. Jinnaf, u xi ħadd jinnaf jew jitkellem bil-lingwi u f'daqqa waħda jgħid qed nara ħuta. Qed nara ħuta diela fuq il-baħar. Issa, ħanejdu hekk, hemm viżjonijiet weird bħal daw kif id-din fil-Bibja. Sewwa? Imma jekk inti tinni xi interpretazzjoni u tgħid li passer naħseb irrid immorru niklu klaħut. Nagħmlu mod pereżempju ħuta. Aħna anke bil-Malti ngħidu sa diġitni issa jekk tagħmel moħħi. Ħuta kbira x'ti tfisser għalik? Issa jkun tfisser persuna importanti ħater saqlej il-mulej. Persuna li hija famuża forsi ħater saqlej Kristu. Għandu xaqsam għax irdu morru anċi restorant tal-ħut niklukla. Issa l-ħilu li nħobb il-ħut u jekk inti toħodni niġi. Sewwa? Imma qed tifhmu aħwa, allura għalhekk inti xi kultant jiena fil-bidu kont semmejtilkom il-ħolm u d-doni tal-Ispiritu Santu mal-ħolm. Xi kultant il-ħolm jista' jkun profezija. Merwan jista' jkun profezija anka fuq events fil-futur. Jista' jkun profezija ta' twissija. Anka l-profezija, inti l-profezija jiena ġieli profetizzajt. Number 1, nipprofetizza biex nibni dejjem il-Knisja. Ma ġieli kelli kliem li għandu x'jaqsam mal-futur ta' pajjiżna. Kliem ma' deċiżjonijiet xi ċertu nies ħajjieħdu, jew persuna partikolari ħadieħu. Sewwa allura tibda tiġi don ta' profezija li għandha fih element redentiv fuq rigward xi pjanijiet li inti tippjana fuq ħajtek. Sewwa u xi ħadd jgħid li pastor dik il-kelma kienet għalija. Jew nkella xi ħadd jgħid inkellmu one on one u jekk ikellma dik il-kelma tar-revelazzjoni li mulej jtini jgħid li pastor kif kont taf. Jiena ma kontx naf imma l-Ispirtu Santu dik ir-revelazzjoni u jiena x'għandartilek. Tifhem? U di jiġru mhux li biss, jiġru ħafna aħwa. U aħwa dan it-tip ta' xogħol huwa li jagħmel il-Knisja sopranaturali. Għalhekk twaqqafx don't shun prophecy.
tafx il-profezija. Għalhekk jiddispjaċini meta nisma' Kristjani minn dawk il-gruppi ta' cessationist u jiġi jgħidu d-dona ta' Spiritu Santu speċjal. Sakemm il-Knisja għadha fuq din l-art, l-Ispiritu Santu ħejpa jopera. U tibqax tgħid u tippridka ħmerijiet. Anzi ereżijiet. U qed tidneb għax qed tgiddeb lill-Alla. Il-Knisja hija Knisja soprannaturali aħwa. Amen aħwa. Halleluja. Hemm wara għandna oħt. Dil-ġimgħa kont qed nara video li kien fit-2018 kien. Kelli kelma speċifika fit-2018. Dejt il-kelma kienet issa qatt inni jien għandi 52 sena. 52 years young. Qatt ma kelli kelma oħra f'ħajti bħala. Ma rajt li xi ħadd kellu moħħbi fi gwardarobba xi ħaġa ħadra moħħbija fi gwardarobba u li għandha saħta marbuta. Minn knisja mimlija dakinhar, waħda kienet għalija u kienet xi ħaġa fil-gwardarobba ħadra u kienet tagħtilha s-saħħara. Ejli dik fej jiena kont ħammurni fuq li maktib ħammurni qaraħħa. Tifhim? Tifhim jiġifieri u hemm ħafna stejjer bħal daw fil-ħajja tiegħi u anke nemmen f'bosta fil-ħajja tagħkom. Amen eżawa? Thank you Jesus. L-ispirtu tal-profeti għandu jkun taħt il-ħakma tal-profeti għax Alla mhux Alla tad-diżordni iżda taslim. Di taf għaliex qed ngħid di tajjeb li nsemmuha. Għaliex hawn min jgħid għax pastor għax l-Ispirtu Santu jrid jitkellem ma nistax nieqaf Believe it or not. As much as God is incredibly gloriously awesome, He will never do anything without your permission in your life. Ma jagħmel xejn mingħajr il-permess tiegħek f'ħajtek. Inti trid tikkoopera miegħu. The Holy Spirit is the helper, not the doer. You're the doer. L-Ispiritu Santu huwa dak li jgħinek, l-ajjutant, mhux li jagħmel, Alla jtik l-abilità u inti bil-fidi tirrilisja. Ma jekk tagħmel paprata mhux Alla t-tort, it-tort huwa tiegħek. Amen. Alleluja. Ġifieri ġieli qed ngħidha Malta qatt ma saret, ma meta konniex barra Malta ġieli smajt xi ħadd bil-iskuża li tant Alla kienet jimmuvja u kienet qed jiġi taħt estasi tal-Ispirtu Santu li jgħidlek għax ma stajx nieqaf la tista' tieqaf. X'in trid tista' tieqaf? X'in trid tista' tieqaf titkellem bil-lingwi? X'in trid tista' tkompli? X'in trid tista' tippredka u x'in trid tista' tkompli tieqaf. X'in trid tista' tkanta u x'in trid tista' tieqaf tkanta. Ħadd ma jista' jgħidli passer ma jistax nieqaf ma jistax nieqaf. Stop it. Alla huwa glorjuż u jopera b'mod divin, imma mhuwiex redikolu u taż-żufjed. Amen? U aħna rridu d-doni joperaw, imma mhux iwaqqgħu l-affarijiet qaddisa għaż-żufjed. Amen? Thank you, Jesus. Thank you, Lord. U meta l-Ispiritu Santu, iftakar da kollu xogħol tal-Ispiritu Santu, Nfakkarkom xejn il-mulej fil-Ġwanni 14. Meta l-Ispiritu Santu jiġi u hu jitkellem, ħaj glorifika lil min? Isimgħuni sewwa, eżiż karizmatiċi kattolċi. Intom li tħobbu id-don tal-Ispiritu Santu u nirringrazzja lil-mulej għalikom li tixxenqu għal dawn l-affarijiet. Ma darba smaj, kattolku karizmatiku u beda jgħid l-Ispiritu tal-mulej qed jgħid biex titolbu lil-Madonna u tiglorifikaw u tollu lil-Madonna, ħanejdlek minn issa fuq l-awtorità minn Ġenesi kapitlu 1 sal-Apokalissi sal-aħħar kapitlu qatt ma Alla rid jolli l-ħadd ieħor ħlief lilu nnifsu. Qatt. L-Ispiritu Santu meta jitkellem qatt ma jolli la lill-Madonna, la lill-Papa, la lill-Pastor, la lill-ħadd jolli lil Kristu. U din jekk inti xi darbetta, jekk inti tismani,
hija ereżija u qed giddeb lil Alla. Mela meta l-Ispirtu Santu jitkellem, jolli dejjem lil Kristu. Għax huwa l-Ispirtu ta' Kristu, iġib glorja lil Kristu. Amen, iressaq in-nies lej Kristu mhux lejn ommu. Amen, għaw xi ħadd qatt tesperjenzahom dawn l-affarijiet f'xi ċirku karizmatiku. Amen. Amen. Le, jiena esperjenzajthom. Jiena nieħu pjaċir meta nara nies żelużi għall-affarijiet tal-Ispirtu. Grazzi mulej. Nippreferi nies żelużi għall-Ispirtu Santu xi kultant jagħmlu xi paprata milli nies li jaħsbu l-Ispirtu Santu mutu madu xi opera u l-Knisja tiġi mejta qisu klab tal-ħamim ieħor. Għax kulħadd igorm. Kulħadd igor fuq xi ħaġa. Amen. Nippreferi naqra nar barra mill-kontroll milli xitwa kiesħaw ira ġol-Knisja. Amen. We are a church on fire. Don't worry. Hallelujah. In Jesus' name. Hunger for the fire of God. Amen. Morru l-ewwel Korintin kapitlu 14 issa. Ħaw nibdew minn vers 1. Mela, fitxu l-imħabba u aħna għedna li kull don irid dejjem jopera bl-imħabba tal-Alla, bl-imħabba għal Alla. Amen. Ix-xen u koll għad-doni tal-Ispirtu Santu. Kattolċi, protestanti, ortodossi, evangeliċi, battisti. Din hija l-istess Bibja li taqraw intom qed naqra jiena. Please, qabdu l-Bibja. Ix-xen u għad-doni tal-Ispirtu Santu. Ħa nagħmel spunt hawnhekk. Għal daw kollha li intom fuq il-Facebook u YouTube u ma tixxirku fl-ebda Knisja ta' Kristu. Apparti li jintom dizubbidjenti u din f'dizordni u din out of order malla, ejd li jint jekk tixxenna għad-don tal-Ispirtu Santu fej ħadħadden dan l-Ispirtu Santu. Int u l-platti u t-tazzi ma' sink, inti u l-Got TV, jew inti u l-program ta' ħabbejtek, inti tarani li ma narakx. Biex tifqu tagħmlu skużi banali li intom turu li qegħdin f'ribellioni waqt li taħsbu li m'intomx. Morru u xxirku. Mur Knisja ta' Kristu fejn tiġi mgħallem il-kelma, Knisja fejn hija mimlija bl-Ispirtu Santu u jekk taf xi knisja jew komunità li jgħidu l-Ispirtu Santu m'għadux jopera u m'għadux ifejjeq u m'għadux jeħles in-nies, qed ngħidlek aħrab minn dik il-Knisja. Dik hija Knisja tad-demonju. Anke jekk jitkellmu fuq Ġesu, jekk jitkellmu fuq Ġesu li ma jfejjaqx u ma ħjaħlis, mara mhux l-istess Ġesu. Ġesu tagħhom, Ġesu tad-denominazzjoni tagħhom. Jekk jitkellmu fuq Ġesu li ma jsalvakx, mela mhux l-istess Ġesu. Jekk jitkellmu fuq Ġesu li jħobbok kif inti ma jrid ibiddel xejn fuq għajtek, mhux l-istess Ġesu. U Pawlu jgħidha di hemm bosta knejjes li jgħalmu fuq Ġesu imma mhux Ġesu huwa Ġesu ta' spiritu ieħor. Morru għarawa, fit-2 Korintin kapitlu 13, morru għarawa. U Evangelu ieħor, mhux inbilli jgħidlek Ġesu bambin. Il-Ġesu Kristu tal-Bibja jfejjaq, jeħles in-nies mhix jagħten, jimla n-nies bl-Ispirtu Santu jitkellmu bil-lingwi, jipprofetizzaw, ifejqu l-morda jkeċċu x'jagħten u s-saltna talla tidher fosthom. Halleluja! Amen. Thank you, Lord. Issa ħalli nkun grazzjuż. Nifhem li hawn ħafna Kristjani li jħobbu l-Ġesu u nirringrazzja l-Alla li jħobbu l-Ġesu, grazzi mulej, hemm bżonn li nħobbu l-Ġesu u ta' min jħobbu l-Ġesu, imma m'għandhomx għarfien. M'għandhomx għarfien, simple żej. Amen. Imma dawk l-Kristjani li inti taqra tgħid li għax jiena dix kemm naqra l-Bibja ma tiġix tgħid li mmur il-fellowship jew il-Knisja. Ejd li inti don mela fejn ħadnu
U meta d-don tiegħek suppost tibni l-Knisja, li ma Knisja tibni? Aħna ġejna mogħtija doni. U d-don li Alla tak mhux biex tibni lilek, ma biex tibni l-Knisja ta' Kristu. U inti xi darba tista' tirrenda kont għal kull don li Alla poġġa f'ħajtek u inti ma żajtux għall glorja tiegħu, mhux biex ikollok pjattaforma int. Għall glorja tiegħu. Illum, orraj daw mhux doni soprannaturali, imma doni oħra. Hawnhekk għandna nies li jgħinu l-Knisja mill-lat naturali, apparti d-doni spiritwali li għandhom f'ħajthom. Illum żewġ aħwa ġew jgħinu lili fid-dar tiegħi biex jipoġġu li żewġ xkaffi sewwa ħalli nagħmel l-affarijiet sewwa x'hawn di affarijiet ċertu fejn nagħmel affarijiet u għax Alla tom dik id-doni jinqgħu dawn l-affarijiet għenu lili. Issa orajt mhux doni spiritwali dawk, imma il-Kristjan dak li jagħmel il-Kristjan ngħinu lil xulxin, hello, halleluja. Jiena ma nafx insajjar, imma għaw minnkom tafu s-sajru u jien naf nikol, ngħinu lil xulxin. Jekk hawn xi ħadd ixtieq tħaddan id-don tat-tisjir tiegħek, jien ngħinek. U napprezzalek id-don. Amen. Alleluja. Daw kollha doni imma doni naturali. Sewwa? Imma aħna llum qed nitkellmu fuq doni spiritwali u soprannaturali. Aħwa, taf kemm sabiħ. Jiena ħanejdilkom ħaġa, skużawni tgħid li ma jinfa'x tgħid hekk għax inti l-pastor. Ħanejdlek, jien għadna qatt ma smajt, qatt ma rajt f'ħajti Knisja mbirka daqs River of Love. Mhux fil-kobor hawn ħafna knejjes kbar minn River of Love, fid-dinja hawn ħafna knejjes kbar. Ma Knisja li topera fid-doni tal-Ispiritu Santu regolari, fejqan regolari, ħelsin regolari. Knejjes mort ħafna jiena f'ħajti. U hemm ħafna knejjes sajbin, imma Knisja li topera fis-sopranaturali regolari bħal River of Love qatt ma rajt. Qed ngħidilkom il-verità. Tgħid li faċli tgħid int għax inti l-passer. Qed ngħidilkom il-verità u da kollu nagħti glorja biss il-Sidi Ġesu Kristu. Imma l-verità. Il-verità. Issa naf li hawn min xi kultant jaraw fejqan, xi kultant jaraw xi ħadd jagħti ħajtu l-mulej, hawnhekk kull ġimgħa, grazzi Ġesu. Kull ġimgħa jagħtu n-nies ħajjithom il-mulej. Jintlew bil-Spiritu Santu jitkellmu mill-lingwi jinħelsu mix-xitan iffi u kull ġimgħa jiġi nies jgħidu li passa l-fiet. Pereżempju il-bieraħ. Navin, fejn hu Nadi? Where are you? Navin. Navin il-bieraħ għalli pereżempju għalli pastor. Issa għalli mhux il-bieraħ xi ġimgħa ilu għalli għandi din it-tifsira, tisfira f'widnejja. Għalli inni nisma' ħadd it-tisfira f'widnejja. U għalli vera ddejjaqni, għalli inti tisma' xi ħaġa bħalik, ma nisma' xejn, fis-sens. Widnejk mhux widnejja dik. Insomma. U għalli għatlu brother, għatlu għajni tolbu ħaditlaq. U kien jħdejja fil-karozza, xi ġimija jġi kultant fil-karozza, ħafna darba jġi mill-karozza. U poġġej waqt li qed insuq, tħall fl-ispirtu. Għalaq tajnejja? Le, mhux fe. U bdejt nopera bil-fidi. U l-karozza bdiet issuq weħeda. Le, mhux vera, Bel. Ma laqċajnejja, imma poġġejt idejja waħda fuq. Dak il-ħin, qed fisem Ġesu Kristu nikmanda dak it-tisfira titlaq fisem Ġesu. Għalhekk veta jien ma ħassejt xejn. Ma nafx u ħass xi ħaġa apparti idi fuq rasu. Sewwa. L-għada għalli passer għalli m'għadniex nismagħha ta' dik. Mhix barka dik, glorja għal Ġesu. Dik hija testimonjanza. Tgħidli ma dik xejn. Tismagħha t-tisfira tkun taf li xejn. Kemm hawn nies ibagħtu msieken li jkollhom tisfira jħon kollu jisma' tisfira. Amen. Halleluja. Ġifieri Alla jopera, Alla fil-glorja grazzja tiegħu, fil-glorja tiegħu u għall-glorja lilu,
Alla ħafna drabi jużani f'dil-erja ta' fejqan u ħelsin lili. Ma tgħidux dak id-don tal-passer, dak huwa d-don tal-Ispiritu Santu. Il-pastor kull ma jagħmel iċedi iktar għal dak id-don. I yield myself to those things. You yield yourself to it. Ma jina darba tlabta ma fiċ. Tlab id-dini darba. Ma raġax fiq. Tlab id-dini darba. Mux tikber f'daw l-affarijiet rid. Tikber, tikber. Mela ċinti ma xaħġa ma operajċ fija mal-ewel fis-sedaqsik. Isimawni, to fail in something, it doesn't mean it's over. Failure does not spell final. If you failed in something, rise up and try again. If failjajt f'xi ħaġa, erġa' prova. Għidlu mulej, għallimni aħjar, xe tamel ħazin f'dija, mulej. Mulej, għaddi, surini, mulej, fissem tisu. Mulej, jorrik. Ovvjament, Alla jtik strumenti. Il-poplu tiegħu stess, apostli, profeti, evangelisti, rajja, għallima. U inti, watch them. Kif joperaw. ħata opera inta kol. Amen. Jina, per esempio, meta kont inkeċċi xjaten fil-bidu, teġ kem kon naqbas u najjat un werzaq. Bat il-mulej darba għal-ħin ċintamen. Issa, xorta ħarġu, imma għalli, san ibni, xattamen? Kelma wahda bizzeja, ta' napprezza dak l-entuzjazmu, ma just ejdila ma ħorġu, that's it. Xinna n-bussu kada, kamal, in Jesus name! Bel ma kien joħroġ għandna millu entertainment id-demonju. Kelli ħafna zelu, iż-żelu kien dawnek, umma l-għalfin kien hawn. Imma l-onora, ġra zelu tiegħi, samba tibda tikber, timmatura. Dal-għajjatu dal-bizbollu, ma dil għalfej. Fizem Ġesu uħroġ, fizem Ġesu. Tifu? Hello son, what the heck are you doing there? What was that? Min jafka minn daħkoħ il-mulej, ħanejli. Naħseb aħna l-entertainment jew kunna ta' fil-ħaxija, qabel ma jmurru, dak ma jmurruġ wala. It's okay, bros. Listen, this is our daddy, this is our Lord Jesus. He's a good God. Hallelujah. He enjoys you. Do you know that Jesus enjoys you? And do you know that Jesus enjoys you? I bet many of you have never thought about that. Do you know that Jesus enjoys you? Tam xie t-imagġi li ġesu għandu xie għaddun twilu kollu jek bieċu għares. Qalbi, ġesu huwa mimmili bil-glorja u bil-spirtu ta' ferħ. U jekk inti tagħmel żball, ma waqax minn fuq it-tron, ġas jaf li inti għandek dik ix-xewqa li tikber u ħajkompli jaħdem miegħek biex int tikber. That's it. Żomm qalbek safja, ħallejek tagħmel paprata. Biżej. Tallem minna. Amen. Hallelujah. Don't condemn yourself, don't be so hard on yourself. Kun ġaqsek kibes mek innifsek. Mela, l-għallu għadna vers wieħed ġadwani. Banna 40 versi ħorda. L-għallu. Alright, hibbat li bil-posta. Ismawni, għetti talmu xaħġa. Għalix, daw l-affari. Għani, xaħġa li notajt, ħanajdu, xaħġa notajt. Meta l-Ispirtu Santu jitkellem vera, dejjem jilliberak. Fej l-Ispirtu tal-mulej ijat, hemm il-ħelsin, hemm il-libertà. Where the Spirit of the Lord there is
liberty, freedom. Meta l-bnidem jitkellem vera taħt l-ispirazzjoni tal-Spiritu Santu, ħajjaħilsek, ħajjilliberak, mhux jitaqlek u jpoġġik f'bondage. Issa tħallax itaqlek ma' conviction għax xi kultant ikollna bżonn niġu convicted. Ma li tħollsu kundanna u toqol qalbi naħseb that's not Jesus. Amen. Naqraw daw l-aħħar daw ftit versi u nitolbu flimkien. Mela vers 2. Għax min jitkellem bil-ilsna? Ħanibda nerġa' vers wieħed għax tlifna il-connection. Fitxu l-imħabba, ix-xen ukoll għad-doni tal-Ispiritu Santu. L-aktar li għandkom tix-xen u għalih huwa d-don tal-profezija. Tara Pawlu stess jgħidilna li kemm huwa importanti dan id-don. Kulħadd jgħid warajja issa stess, illum issi qaddis. Ġesu Kristu huwa il-mulej fil-ħajja tiegħi. Nixxenna issa stess għad-don tal-profezija fil-ħajja tiegħi. Użani mulej biex nipprofetizza u noħroġ kliem minn fommi li ġej minn qalb tal-missier taħt l-ispirazzjoni tal-Ispiritu Santu biex iġib glorja lil mulej u jibni il-Knisja tiegħek. Amen. Għax min jitkellem bl-ilsna ma jkunx jitkellem mal-bniedem, iżda qed jitkellem ma' Alla. Lil dan ħadd ma jifmu għaliex ikun qed jitkellem bl-Ispirtu fuq misteri, ġifieri dawn huma unknown tongues. Ma għallekx li min għax ma tifhmux qed jitkellem bid-demonju bħal xħud ma jgħidu. Le ma jfissirx qed jitkellem bid-demonju. Just dak il-ħin għax hawnhekk qed jitkellem min jitkellem u Alla. Dan huwa il-lingwa għalik personali. Imma dak li jipprovedizza inju din jitkellem, ikun qed jitkellem mal-bniedem, mela min qed jitkellem bil-lingwi, ma titkellem bil-lingwi għalik biex tibnilek innifsek. Min jitkellem bil-profezija, titkellem biex tibni ħadd ieħor. Imma dak li jipprovedizza jkun jitkellem mal-bnedmin biex jibni juħeġġeġ u jqawwi l-qalb. Min jitkellem bil-ilsna, lilu nnifsu jkun qed jibni. Għaw xi ħadd għandek bżonn timbena int. Mela tiqafx jitkellem bil-lingwi ta'. Għax hija waħed mid-don li verament lilek jibnik. Amen. Infatti jiena ġieli nagħmel sijat nitlob bil-lingwi. Jitkellem bil-lingwi. Min jitkellem bil-isna lilu nnifsu ikun jibni. Iżda min jipprovedizza ikun qed jibni l-Knisja. Il-kol kemm intom nixtieqkom titkellmu bl-ilsna. Meta jiġi biex titkellmu għalikom infuskom, kollha kemm minnkom nixtieqkom tagħmluha. Ma meta biex titkellmu ma' ħadd ieħor, irridkom li iktar tipprovedizzaw. Għax min jipprovedizza għall-Knisja, issa fil-kuntest di, għall-Knisja min jipprovedizza fil-ġemgħa tal-Knisja jiswa aktar min jitkellem bil-isna, sakemm jekk mhux jekk xi ħadd ma jfissirx ikun qiegħed jgħid ħalli tinbena l-Knisja. Ħanieqaf semmillhom. Jiġifieri, Pawlu qed jitkellem hekk, mela kien titkellmu bil-lingwi bejna u bejn Alla, Alla ħajfmek kollox. Qed tibni lilek innifsek. Imma jekk inti titkellem bil-lingwi mal-Knisja u tieqaf hemm, ma fehmet xejn, Knisja ma fehmet xejn. Mela jekk inti tixtieq tibni l-Knisja, ma tistax tkellem bil-lingwi mal-Knisja, ipprovedizza. Però tista' tagħmel xi ħaġa oħra, titkellem bil-lingwi xorta. Imma jekk tittuża dik id-don biex tibni Knisja, ma tistax ħallih waħdu, tittużah mad-don tal-interpretazzjoni wkoll. U dawk iż-żewġ doni flimkien tal-lingwi u tal-interpretazzjoni tal-lingwi jiġu indaqs equal tal-provvedizza. Għalew taqbad tipprovedizza mal-ewwel dritt mal-lingwa tal-poplu li jifmu. Jew nkella tista' titkellem bil-lingwi li ma jifhimhom ħadd, imma jew inti tipprovedizza, jew inti saret tinterpreta dak li għadek kifet, jew nkella tistenna li xi ħadd ieħor fil-Knisja jinterpreta. Daw iż-żewġ doni flimkien, infatti daw
L-interpretaw il-lingwi waħdu ma joperax, bil-forsi dejjem ikun hemm il-lingwi. Il-lingwi tista' tużhom waħedhom meta titkellem miegħek u Alla. Li titkellem mal-bniedem, mal-poplu tal-Alla, il-lingwi mhux ħajswew xejn għall-poplu, mhux huma ħżiena, ġas mhux ħajamlu l-abda ġid. Imma jekk tużhom biex tagħmel il-ġid il-Knisja, mela tkellem bil-lingwi ma interpreta wkoll. U daw it-tnejn huma doni spiritwali, huma doni soprannaturali, u huma indaqs daqs id-don li huwa waħdu li kulħadd jista' jagħmlu li jinprovedizza u jħeġġeġ il-Knisja. Tifhmu aħwa? Amen aħwa? Tallimna xi ħaġa llejla? Mela kulħadd iqum bil-wieqfa. Number 1, naw xi ħadd illejla jixtieq jgħidli pastor jiena nixtieq nagħti ħajti l-Ġesu. Għaw xi ħadd jixtieq nagħti ħajtek il-Kristu l-Ġesu llum il-lejla? Għaw xi ħadd tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu, tixtieq titwieled mill-ġdid. Għaw xi ħadd, grazzi mulej. Għaw xi ħadd li inti tixtieq tagħmel tibda bidu ġdejt ma' Ġesu. Tgħidlu jkun is-sit u s-salvatur ta' ħajtek. Jekk dal-persuna inti qegħd it-talba warajja minn qalbek issa stess. Say this prayer with me. Ħanejda bil-Malti l-ewwel. Qgħid il-mulej biex jiġi f'ħajtek. Qegħd it-talba warajja minn qalbek inti fejn inti qgħidlu mulej qaddis. Grazzi tal-imħabba kbira tiegħek. Grazzi li inti mulej tajjeb, mimli ħnina u tjubija. Wila jien għandi bżonnok fil-ħajja tiegħi. Kun inti s-sit tiegħi. Kun inti s-salvatur tiegħi. Aħfilli d-nubieti mulej. Salvani. Aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek u imlini bl-Ispirtu Santu. Ġesu, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Salvani. Illum il-qoddim mulej nixtieq nimxi miegħek. Kolli relazzjoni ħajja miegħek. Millum il-qoddim mulej jiena narfek bħala l-liben tal-ħaj li mittalija fuq is-salib li permezz tal-mewt u l-qawmin tiegħek insalvajtni. Ġesu, illum jiena tiegħek. Jien ta' Ġesu Kristu. U niġħad mulej d-dnub, niġħad ix-xitan, u niġħad kull skema tal-għadu kontra ħajti, inkissira minn fuq ħajti. Tini s-saxħa mulej u mlini bl-erf tijak u l-saxħa tijak biex nkun il-persuna li inti sejħt li biex nkun. Billum il-qoddim, bisem Ġesu Kristu. Kinti għed talba l-lum minn qalbek, number 1 ibda qra l-Bibja. Kull jum qra l-Bibja, speċjalment it-Testament ġdid. Number 2, tkellem mal-mulej fit-talb, faħru ringrazzjaħ, dak kollu li għandek bżonn nitlobulu. U number 3, ejja river of love, jekk inti m'għandekx knisja fejn tmum, kinti m'għandekx familja spirituali fejn inti tixxierek u tingħaqad magħhom fejn inti ħatikber, ejja u naqgħod magħna kull nhar ta' 4 u nhar ta' 6 fis-7 ta' filgħaxija, kull nhar ta' ħadd fil-għodu fil-10. U ejja wara, ejjara bajnejk, isma' b'widnejk u miż bidejk, kemm hu tajjeb il-mulej. Pija, grazzi tal-li kontu magħna. Narawkom, is-sib li ġejjek Alla jrid infakkarkom għada Għawdex, nintaqgħu Għawdex għada fil-komunità tar-River of Love Għawdex il-qala għal Healing Service Għawdex. Ejjew, il-paċi magħkom, narawkom. God bless you. Halleluja! Halleluja!